Il-pożizzjoni taċ-Chairman tal-ERA l-Professur Viktor Axiaq m'għadix tenibbli wara li vvota favur il-proġett tas-Central dan minkejja l-oppożizzjoni unanima tal-Partit Nazzjonalista, tar-residenti u tal-għaqdiet ambjentali. Fis-qarrija li nħarġet mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-Ambjent Jason Azzopardi ġie spjegat kif waħda mill-aktar deċiżjonijiet kontroversjali se tfisser il-qerda ta' 50,000 metru kwadru ta' art agrikola, siġar u spazji miftuħa flimkien mal-qerda tal-għajxien ta' ħafna bdiewa, il-Professur Axiaq mhux talli baqa' fommu siket tul il-laqgħa tal-bord tal-Awtorità tal-Ippjanar iżda saħansitra vvota favur din il-qerda. Il-Partit Nazzjonalista saħaq li dan l-aġir taċ-Chairman tal-ERA juri kemm hu jiġbed il-linja tal-Gvern u dan jagħmel il-pożizzjoni tiegħu kompletament mhux tenibbli. Il-Partit Nazzjonalista insista li l-Professur Viktor Axiaq kellu okkażjoni unika biex fiha juru kemm hu u l-awtorità li jmexxi huma tassew indipendenti mill-Gvern u mill-kuntratturi. L-istess qarrija tgħid li Axiaq kellu okkażjoni unika biex jisfida l-Gvern u juri l-viżjoni fit-tul li suppost għandu biex tiġi indirizzata l-problema tat-tniġġis fl-ajru minħabba traffiku. Iżda għażel jibqa' sieket. Il-proġett Central kien ġie approvat b'8 voti favur 3 kontra. B'dawk kontra jinkludu lid-deputat Marta Sportelli li kienet qed tirrappreżenta l-Oppożizzjoni kif ukoll il-Kunsillier George Kembri. Dan l-iżvilupp massiġġ se jestendi minn fejn ir-roundabout taħt is-Saqqarja sal-uffiċini tal-MFSA.